kolli ftit. L-aħħar parti tan-novella ta' Trevor Zara, Ħbub tad-Deheb. F'nifs wieħed qedtilha bil-ġrajja kollha. U rejta l-bċejjex tal-fuħħar, il-flok, il-flus, u saħansitra l-biċċa tejp li kienet għadha mwaħħla ma' feles mill-karus. Kitty baqgħet b'għajnejha mberqin b'ħarsitha msamra fuq dak il-gozz ħbub. Ha, qedtilha, nofshom għalik u nofshom għalija. U bla ma kont naf x'jien nagħmel, qabadt ponn minnhom u tajthomla. Kitty ġabrithom ġod dublett u wiċċha sar vampanar. Tajt lil ħadd, qedtilha, meta rajta se ddur biex titlaq, lanqas lil Marju. Kont għamilt xi jumejn moħħi mħawwad. Lin-nannu Mikiel kont staqsejtu ċaru tont jekk inxeħet li xi flus fil-karus. Imma n-nannu emiżni u tbissimli u baqa' ħirex il-barra. Il-flus xkitthom mill-ġdid fil-basket il-qadim u wara ftit ġimgħat insejt kollox. U hekk għaddew 15-il sena sħaħ. It-tfal tat-triq kibru, il-familja ta' Marju telqet lejn l-Awstralja, id-dar ta' Dolor imbiet u t-twieq u l-gallerija saru tal-alluminju. L-għajn tal-pjazzetta osfrot u minn floka tqiedu 4 bankijiet li fuqhom ipoġġu xjuħ ġodda jixbħu lil Dolor. Ħuti ta' qabli żewġu u jien kont għadni kemm qabadt naħdem. Lejla waħda, malli wasalt lura d-dar mix-xogħol, nisma' il-ħna mhux tas-soltu ġejjin mis-salott. Bil-qiegħda fuq is-sufan insib lill-ommi u lill-oħti Helen flimkien ma' tfajla oħra qsajra ftit imbaċċa. Ara min ġie jarana, laqietni ommi. It-tfajla qamet bil-wieqfa bit-tbissima kbira fuq wiċċha. Minn ġo basket tal-plastik li kellha ħdejn riġlejha ħarġet kaxxa ċkejkna tal-kartun u newlit ieli. Il-kurżità ta' dari ħakmitni bil-qawwa kollha. Poġġejt il-kaxxa fuq it-tavolina u ftaħta. Kitty! Għajjat malli għallejt latu. Il-kaxxa kienet mimlija muniti tas-sitt ħabbiet, kollha ġodda u jleqqu. Naħseb li minn hawn il-qudiem m'għandix għalfejn intilef f'dettalji żejda. Jien u Kitty bdejna noħorġu flimkien. Bdejna ninħabbu u fi żmien sentejn tarrasna u żewwiġna. Kitty b'ħafna fsiet fi kliema kienet tħobb tgħidli kemm kienet baqgħet tożż dawk il-ftit ħbub li kont tajta u kemm kienet bkiet meta qabel telqu lejn il-vapur jien kont mort insellmilhom u kont anfittilha xara. Il-flus ħadithom magħha u kultant kienet naddafhom u tillustrom biex jibqgħu ġodda. Baqgħet dejjem toħlom li xi darba qatt tiġi lura u min jaf. Il-ħbub ta' Kitty u tiegħi ġbarnihom flimkien u poġġejnihom puliti ħdejn xulxin taħt ħġieġa fuq wiċċ it-tavolina tas-salott. U kull meta l-mistednin kienu jistaqsuna dwarhom, it-tfal tagħna kienu jqarsu wiċċhom u joqogħdu fuq subajhom kemm il-darba semgħu din l-istorja li skont huma kienet tinbidel u tiżżewwaq ma' kull rakkont. 8 snin ilu Marti u Dolor iltaqgħu u naħseb li bejniethom ġa sabu tarf il-misteru tal-karus. U jien illum ninsabaw fis-salott nikteb il-ġrajja kollha fuq it-tavolina tal-ħġieġ. Waħdi ġo salott battal ma' ġenb pjanu siket. Min taħt il-ħġieġ, il-ħbub tad-deheb iħarsu lejja u jitbismu waqt li jtennuli dawk l-aħħar kelmiet li kienet qalt li Dolor. U jien niċċassa lejhom ċass u jien inħares lejhom ċass u nittama. U hemm tintemm l-istorja tagħna Ħbub tad-Deheb ta' Trevor Zara.